Malta illumi ħafna aktar b'saħħitha u gburija biha nnifisha, grazzi għall-esperjenza sabiħa bħala membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia waqt li kienet jindirizza il-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew f'Helsinki, il-Finlandja. Adrian Delia appella lill-eluf ta' parteċipanti fosthom kapijiet ta' stati u mexxejja Ewropej biex flimkien jipproteġu dak li nbena matul is-snin li għaddew. U sostna li fl-14-il sena minn meta Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea l-istess partit li ħolom u ħadem fuq dik il-viżjoni, il-Partit Nazzjonalista, illum qiegħed hawn biex jipproteġi dawn is-suċċessi. Adrian Delia għamel appell għall-ispirtu Ewropew li jindirizza problemi li qegħdin jolqtu lil Maltin fil-laħam il-ħaj. I am listening continuously to people in streets, at the workplace, at the houses, in the homes. Let me share with you what people feel about Europe in my country. The Maltese feel that Europe needs to be more present in the matters where it can make a real difference, where solutions cannot come from one country alone. Fl-appell tiegħu dwar l-immigrazzjoni, Adrian Delia stqar li l-poplu Malti ma jistax jifhem kif żewġ pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, l-Italja u Malta, jispiċċaw jargumentaw fuq vapur li jkollu abbord nies li jkunu qegħdin jaħarbu minn żoni ta' gwerra u persekuzzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella li hemm bżonn li l-Unjoni Ewropea tirrevedi l-pjan għall-immigrazzjoni. Our management of migration flows is one of their utmost concerns. They cannot understand how Italy and Malta are two EU members and yet end up arguing about a vessel, a ship, a boat carrying people, men, women, children, human beings fleeing war zones, escaping persecution, following a dream, seeking a new life, hoping. This is not what solidarity should be about. We believe in a Europe that can concretely tackle the issue of migration in a collective and coordinated manner. Adrian Delia ħares ukoll lejn is-settur tax-xogħol u l-viżjoni ta' Malta żagħżugħa, partikolarment lejn ir-robotika, il-blockchain, l-artificial intelligence u oħrajn. We need to think about employability, skills for all our generations, and how this digital revolution will bring benefits to society. Preparation is key. We need to find how technology and tradition can coexist. Quddiem il-Mexxejja Ewropej, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li kull individwu fis-soċjetà għandu jkollu id-dinjità f'dik li hu ilu jaħdem dwarha f'Malta, il-viżjoni ta' soċjetà li jimpurta. It is ultimately about extending recognition to each and every individual. It is about really believing that every individual matters, that every individual has human dignity, that we are a caring society. Fl-aħħar tad-diskors tiegħu lejliet li l-Mexxejja Ewropej jażlu l-kandidat li se jikkontesta f'isem il-Partit Popolari Ewropew biex ikun il-President tal-Kummissjoni Ewropea qal li hemm bżonn li l-Partit Popolari Ewropew ikun viċin in-nies biex tikseb riżultati tajbin fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej. We look forward to cooperate and be part of this journey, the process which gives EU citizens a say in the appointment of the President of the European Commission. A President who cares about human stories and not only about statistics, about persons, not only about figures. A President who cares, leading a Europe that cares. Intant f'diskussjoni oħra li seħħet matul il-ġurnata ħadet sem il-Membru Parlamentari Ewropew Roberta Metsola waqt dibattitu dwar l-isfida Ewropea tal-immigrazzjoni, fejn għamlet appell il-mexxejja tal-akbar familja politika Ewropea biex jerġgħu jikkonfermaw il-valuri tal-Partit Popolari Ewropew meta jkunu konfrontati b'deċiżjonijiet dwar l-ekonomija, l-immigrazzjoni u l-bidla soċjali.